L-infurzar, l-ispejjeż tat-tellara u n-nuqqas ta' ċarezza dwar id-danni mill-qrati dawn kienu fost l-aktar 3 punti ewlenin li qajjem id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni Adrian Gallia meta mistoqsi dwar żidiet fil-prezzijiet tal-assigurazzjoni fuq il-karozzi. F'intervista ma' TVM News, is-Sur Gallia attribwixxa dawn iż-żidiet għal dak li sejjaħ bħala nuqqas ta' infurzar fit-toroq Maltin. Sfortunatament, buċċi minn qudiem ngħid waqgħu fuq wejn torox, inna nħampqu fuq dawn l-affarijiet, mhux biss nħampqu kif għadlek, jiġifieri fil-każ ta' breathalyzers għamilna breathalyzer kit donation aħna ta' 15 il-kit li mhumiex b'xejn. Tajjeb, u number 2, ġifieri meta ġejna biex nitkellmu dwar l-infurzar kontra droga, sa qabadna esperti legali aħna biex għamilna wkoll draft amendments għal-liġi. Semma żieda fin-numru ta' inċidenti u prezzijiet tat-tiswija u qalli llum il-ġurnata f'vetturi moderni anka bumper sar ħafna flus minħabba l-ammont ta' teknoloġija li kull ma jmur qed jiżdied fuq il-vetturi. ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejn l-2021 sal-2023 fit-toroq Maltin seħħew ftit aktar minn 15,400 inċident jew 42 inċident kuljum. F'dawn l-aħħar 3 snin l-2023 kellu l-ogħla numru ta' inċidenti b'aktar minn 16,000 inċident jew medja ta' 45 inċident kuljum. 4 minnhom jinvolvu persuni feruti. Fl-istess waqt persuni qrib is-settur tal-assigurazzjoni qalu ma' TVM News li biex sewwieq żagħżugħ jassigura l-karozza tiegħu jkun kopert polza li tassigura fuq kollox irid iħallas medja ta' 1,200 euro, waqt li polza simili għal adult li għandu l-massimu ta' no claim bonus l-assigurazzjoni tiegħu tlaħħaq l-400 euro għal karozza ta' valur medju. Dwar it-tħassib tas-sewwieqa żieda fil-prezzijiet tal-assigurazzjoni, is-Sur Gallia elenka numru ta' fatturi li qed iwasslu għal dan. Il-fatt li inti sifirt barra u kont involut f'inċident. Il-fatt li qed jingħata kumpens minn qrati li forsi ma nafux bihom, il-fatt li qed ikun hemm inqas ta' infurzar. Dawn huma affarijiet li jekk nibqgħu nagħlqu għajnejna dwarhom, jekk il-gvern ma jibqax jisma' il-karba tagħna isma' hemm ċertu affarijiet qegħdu npoġġu bil-qiegħda madwar mejda ejja nirranġawhom. Tajjeb. Taħseb li realistikament jekk ħadd poġġi bil-qiegħda u tiddiskuti dawn l-affarijiet u forsi tindirizzawhom se torħos l-insurance? Mhux anke ma torħos ma tolix ukoll huwa importanti, tajjeb. Kien hemm ċirkostanzi fejn torħos l-insurance hija. Forsi ma tiġix daqshekk ta' spiss, però fi żminijiet fejn illum il-ġurnata l-affarijiet qegħdin dejjem jolgħu, il-parts tal-karozzi qegħdin jolgħu, it-tiswija tal-karozzi qiegħda togħla. Huwa saħaq li hemm bżonn ċarezza fil-liġijiet u spjega li preżentament kumpanija tal-assigurazzjoni hija flama dwar il-minimu u l-massimu ta' danni li kumpanija tista' tintalab tħallas mill-qorti.